Insellim lek Mirjam Kassar bil-ktieb Ara ġejja ix-xemx għalik. Ktieb bl-stickers. Qegħdin fil-paġna tal-ittra E u kif qed taraw fuq net tal-paġna għandi il-E kbira u E żgħira. Għandi l-sticker tal-emu u għandi stampa ta' envelope. It-taqbila tajtek. Ejja pupa tiegħi ħalli tieħu banju miegħi. Aħsel wiċċek u riġlejk biex it-tfal jieħdu gost ħdejk. Il-vokali E tieħu qudiema l-artiklu le sink. Aqta sink taħt le u arġa' ikteb il-kliem. Qabel ngħidilkom 12 il-kelma li għandi hawn, infakkarkom fl-ismijiet li rridu nikdbu bl-ittra kbira. Għandi l-isem ta' Enzo, l-isem ta' Erika u l-isem ta' tal-pajjiż tal-Eġittu. Dawna dejjem jinkitbu bil-E kbira. Dawn it-12 il-kelma tas-soltu poġġejthom fuq il-laptop ħalli nippruvaw naqrawhom. L-ewwel waħda naraw il-mouse. X'sa jagħmlilna? Alright. Ħanibdew bl-ewwel kelma. U nibdew naqrawha. Le, zil, ju. Il-kelma hija leżilju. Leżilju. Din il-kelma l-iktar nisimgħuha hija fil-Bibja. Nisimgħuha fil-bidu ta' meta nkunu qegħdin nitalmu mhux vera. Leżilju. Issa kif qed taraw dawn huma kollha maqsumin f'sillabi u sillaba tista' tkun magħmula minn ittra waħda. F'dan il-każ hija il-kelma eżilju għandha tliet vokali, għandha l-vokali E, għandha l-vokali I u għandha l-vokali U. Allura samnija fit-tlieta u ednija l-eżilju. Infakkarkom ukoll li dan huwa dan il-kliem poġġejtlu l-artiklu kif nitkellmu u kif naqrawh. It-tieni kelma fin-nofs mu. L-elmu. Naddu għat-tielet kelma. Les. Pert. U naqra l-espert. Naddi għat-tieni vers. Għandi kelma vokali waħda. Mela jiena ħanajda f'nifs wieħed. L-elf. Immur fin-nofs hawnhekk għandi kelma bi tliet sillabi le, du, kat. U naqra l-edukat. Edukat għandha tliet vokali E, U u A. Samta fit-tlieta għaliex fit-tliet sillabi għaliex għandha daw it-tliet vokali. Ngħaddu għal kelma oħra len, ve, lop. U naqra l-envelop. Għax għandha tliet sillabi E oħra u O. Immorru fit-tielet vers u kelma oħra bi tliet sillabi. Erba' sillabi. Le, ner, ġi, kelma ġi u ja. U naqra l-enerġija. L-enerġija. Immur fin-nofs well. Naqra l-ewwel. Kelma oħra fin-naħa tal-lemin bajn. Għandek il-E u għandek il-I. L-erbajn. Namlu aħjar l-40. L-aħħar vers
kelma oħra bitlet sillabi ħalli nikdbula l-kelma sħiħa ta' issa għandi kelma bitlet vokali le za mi leżami tan-nofs għandi kelma oħra twila berba vokali, allura 4 sillabi le let's jo ni l-elezzjoni għandha 4 vokali o, i. U l-aħħar kelma li għandi f'din il-paġna hija minuta le zem più. Kelma bitlet vokali, bitlet sillabi allura u dik hija l-eżempju. Dawk kienu 12 il-kelma li għandi fil-paġna tal-ittra E u nittama illi tajtkom idea tajba sabiex tibdew taqraw maħjar. Grazzi.